Fl-ewwel 5 xhur tas-sena ġiet irreġistrata żieda ta' aktar minn 31% fir-reġistrazzjonijiet għall-Skills Pass. Dan iċ-ċertifikat nieda f'Marzu tas-sena li għaddiet bilan li kull min jiġi jaħdem fis-settur tal-ospitalità ikollu għarfien bażiku tal-Ingliż, ta' Malta u tal-prodott turistiku Malti. Fl-istess waqt irid ikun imħarreġ ukoll fil-customer care. Il-biċċa l-kbira tal-kandidati li ġejjin minn barra u li kisbu ċ-ċertifikati jaqgħu fil-kategorija ta' waiters, sefturi u kokijiet. Flaqa mal-ġurnalisti tħabbar li waqt li fl-ewwel fażi nkisbet rata ta' suċċess solja ta' 95%, fit-tieni fażi kienu biss 33% li għaddew mill-eżamijiet li saru mill-ITS. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech spjega li matul din is-sena kien hemm titjib fil-kwalità tal-kandidati. Għalli dan juri li lan li jiġu f'Malta ħaddiema ta' kwalità qed jintlaħaq. Waħda mill-iktar affarijiet li qed joħorġu mill-istatistika ħirġa hija li l-għan prinċipali għal xi daħlet l-Skills Pass illi tintlaħaq. Meta bdiet kien konna ħafna kandidati li kienu qegħdin jeħlu, ġifieri kien tidher ċar li l-skills li kellna bżonn ma kellhomx. Illum il-kelma tiġri u minn m'għandux l-skills mhux qed japplika. L-ammont ta' TCNs li huma ta' 14,000, sal-lum ħriġna fuq 9,000. Mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla anke l-Maltin u l-Ewropew se jkollhom l-obbligu li jkollhom l-Skills Pass. Il-liġi tgħid li kulħadd irid ikollu l-Skills Pass. Allura aħna ovvjament irridu li l-Maltin li tiġa qed jaħdmu fis-settur jibqgħu anzi jekk jista' jkun jiżdiedu flimkien ma' EU Nationals. Iżda aħna ħaniftħu reġistrazzjonijiet mill-ewwel ta' Lulju ta' 2025 u hemm 3 metodi kif Malti jista' jġib Malti jew EU National jista' jġib l-Skills Pass. Bażikament jew bl-School Leaving Certificates, jew bi kwalifika minn MQF Level 2 jew ola, jew inkella jekk dak li jkun m'għandux kwalifiċi akademiċi jista' jirreġistra fuq il-portal tagħna li tieħu ftit minuti u jagħmel l-ewwel fażi, il-fażi l-online jiġifieri. Sissa aktar minn 9,000 ħaddiem minn pajjiżi terzi kisbu l-Skills Pass u qed jaħdmu f'Malta. Flimkien ma' 3,000 oħra li jagħmlu l-assessjar minn barra l-pajjiż.